Il-festa ta' San Pietru u San Pawl, festa mistennija minn bosta, mhux biss dawk li jkunu jridu jaqtaw xi ftit mir-rutina tax-xogħol iżda wkoll minn dawk li għandhom għall-qalbhom it-tradizzjonijiet tagħna, tradizzjonijiet li jagħtuna identità bħala vera Maltin. Il-buskett mibdul fiera kbira ta' dak kollu li hu tipiku Malti, xalata ta' xejjex, frott u bejjem. Mera tal-kapaċità tar-raħħala u l-bdiewa Maltin li matul is-sena dejjem jaħdmu jistinkaw biex itejbu l-prodott tagħhom. Barra d-diversi mwejjed miżawda bikel u frott, wieħed seta' jgawdi minn werjiet ta' bejjem u tjur fosthom fniek, tiġieġ, summien u żwiemel li kollha bdew jikkompetu għall-aqwa speċi. Fuq park apposta għannejja u kitarristi komplew isaħħru lil dawk preżenti b'melodija tipika Maltija li hija mfittxija minn bosta. Għat-tieni sena konsekuttiva il-Federazzjoni Kaċċjaturi Nassaba u Konservazzjonisti ħelsu 35 gamiema. Aħna bħala kaċċaturi nieħdu mis-salvaġġ, nieħdu il-gamim ġifieri meta nikkaċċjaw u l-istess kaċċaturi irabbu l-gamim fil-magħluq u mbagħad qegħdin nitilquh fis-salvaġġ. Dina saret is-sena l-oħra ntlaqat ħafna u dis-sena ħanerġgħu nirrepetuha. Żaru wkoll din l-attività d-deputat mexxija l-affarijiet tal-partit Tony Abela u d-deputat laburista Ennia Ġusdeċelis li ltaqgħu u tkellmu mal-esebituri. Il-messaġġ huwa wieħed illi l-Imnarja għalija tirrappreżenta l-valuri sbieħu tradizzjonali Maltin. Imma l-aktar qed impressjonani kemm hawn prodotti li kieku naħdmu bħalma għamlet Greċja u pajjiżi oħrajn Mediterranji, hemm niċeċ naħseb jiena fis-swieq Ewropej biex inbijaw il-prodotti indiġeni tagħna. L-Imnarja teqpa l-Imnarja jinaqpa l-sorpriż illum kif dal-valur għadu daqsam saħħtu. Meta niġi hawnhekk jien nagħmel kuraġġ għax ngħid għalkemm din l-industrija għaddejja minn sfidi kbar, jekk naħdmu flimkien dawn l-isfidi kapaċi nilqgħuhom nirbħuhom. Minn barra l-buskett, il-festa ta' San Pietru u San Pawl tiġi ċelebrata fin-Nadur Għawdex u ssir ukoll purċissjoni li titlaq mill-katedral fl-Imdina u tibqa' sejra sal-parroċċja ta' San Pawl ir-Rabat stess.